Fil-Belt Valletta l-Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat kellem ukoll dwar ix-xogħol tal-Gvern għax-xhur li ġejjin qal li fi ftit tal-jiem propju din il-ġimgħa stess mistenni jibda x-xogħol fuq il-budget li jmiss. Sostna li għalhekk il-ħidma ta' dan il-moviment se tibqa' għaddejja. Aħna il-ħidma tagħna tibqa' għaddejja. L-focus tiegħi u ta' sħabi diġà qiegħed biex inħejju għal budget illi jmiss, budget li l-poplu ħajkompli jagħtih, jirringrazzjah, jagħti il-frott tal-ħidma illi qed naħdmu flimkien. U dik hija il-focus tiegħi l-ewwel wieħed flimkien ma' sħabi minn din il-ġimgħa stess. Ħankunu qegħdin naħdmu biex infasslu budget ieħor. Minkejja għad fadal 3 snin għal elezzjoni li jmiss fil-waqt li għadna ħerġin minn elezzjoni oħra dan xorta se jkun budget tajjeb. Fil-budget li jmiss lill-pensjonanti tagħna inserħilhom magħhom in-nissa. Fil-budget li jmiss ħanerġgħu inżidulkom il-pensjonijiet. Lill-istudenti tagħna nserħilhom magħhom, ħanerġgħu inżidulkom l-istipendji. Lill-ħaddiema tagħna inserħilhom magħhom, ħantukom ġurnata oħra ta' liv li serqilkom ħadd ieħor. Spjega li l-bidla trid tkompli tintwera fir-riformi l-kbar li qed jagħmel dan il-pajjiż. Dr. Muscat sostna li minkejja li sar sforz kbir u ġew eletti ħafna nisa f'dawn l-elezzjonijiet, xorta waħda mhux sodisfatt. Il-Prim Ministru esprima d-diżappunt tiegħu li ħadd ieħor xorta baqa' jaħdem kontra Malta minkejja ir-riżultat b'saħħtu favur Malta f'qalbna. 24 sija wara illi joħroġ ir-riżultat, in-nies fih dan l-oppożizzjoni jitilqu jaġlu bil-bagalja barra l-pajjiż biex jerġgħu ikomplu bl-istess storja. Issa l-kap tal-oppożizzjoni qal fuq dal-persuna qal mhux ħanibqa' nagħtu kasu. Sakemm għadu taħt ir-responsabilità tiegħek trid tagħti kasu għax dik responsabilità tiegħek. Għal dan kollu l-Prim Ministru kellu messaġġ wieħed. Aħna iffaċċjati minn dan kollu, iffaċċjati b'din l-attitudni negattiva, ara jkun hawn min jaħseb illi ħanaqtaw qalbna, li ħaniddejqu, illi b'xi mod jew ieħor ħanindemoralizzaw ruħna. Aħna din l-attitudni iktar issaħħaħna, aktar taqadna, aktar iżidilna ir-riżolv tagħna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.